Din bażikament dit 6 snin ilu, għamilna l-ewwel sentejn konna grupp ieħor, u mbagħad komplejt nieħu ħsieba jien waqqat il-grupp tiegħi. Bażikament bħala grupp tal-Infjorata qegħdin nista' ngħidlek grupp tajjeb ħafna, nista' ngħidlek li kważi qegħdin fuq 30 membru f'din l-għaqda. Id-disin nagħmlu jiena u oħra Priscilla, li qiegħda miegħi wkoll kollega tiegħi, però mbagħad brajnuna ta' ħafna minn dawn naqdu dan il-fjuri kollha fi żmien kważi ġimgħa u nofs, għax ma nistgħux nibdewhom qabel minħabba li huma kollha fjuri friski u ma nistax tagħmilhom qabel għax jinxfurek. Dis-sena għamilna d-disin minħabba li ġie l-Papa r-Rabat, ħassejna nagħmlu d-disin fuq il-Papa ġewwa l-Grotta tar-Rabat u bekk għamilna d-disin bil-San Pawl tal-Grotta fin-nofs, il-Papa quddiem daħħalna il-Festa ta' Corpus minħabba li hija il-Festa Prinċipali tar-Rabat u għadha din nieħduha quddiem il-Knisja biex jgħaddi s-sagrament minn fuqha x'huwa wara kollox huwa dan l-iskop tagħha li jgħaddi s-sagrament minn fuqha. Ġifieri din minn hawnhekk bażikament għadha rridu nerġgħu nżarmawha biċċa u nieħduha quddiem il-Knisja biex tkun lesta hemmhekk għall-flaxija. Dak huwa l-infjurata x-xogħol tagħha li jgħaddi s-sagrament minn fuq ġifieri nafu li din trid tintaffeċ u narmu kollox bażikament. Però is-sodisfazzjoni kun xi nara l-grupp ta' nies jaħdmu jiġu hawnhekk daħħal ġimgħa wara x-xogħol jaħdmu fuqha ġifieri m'hemmx ħinijiet, ġifieri għamilna sa 11 ta' bil-lejl bis-sibt u l-ħadd ukoll. Is-sodisfazzjoni tara n-nies speċjalment it-tfal, hawn tfal żgħar li tiġu jgħinuna wkoll din is-sena u dak huwa sabiħ xogħol it-tfal wara kollox huwa l-futur tal-festi u tal-kultura ta' Maltu. Bħala fjuri nista' ngħidlek sempre viva hemm kwantitajiet kbar. U bħala fjuri mill-oħrajn għandna 300 pakkett li huma kollha maqtuwajn biċċa biċċa, mhumiex fjura sħiħa, huma maqtuwajn biċċa biċċa u kollha waħdin ma' l-injam li għandna taħt minħabba r-rieħ u minħabba jridu ċarquwa. Allura konna bil-forsi nwaħħluhom għax inkella jtirunna bir-rieħ. Din fija l-infjorata ndaħlu r-ramer, ndaħlu r-ross kururit u mbagħad għandna t-terf ukoll. Għandna ħafna materjal ieħor jiena bħal skuk, weraq li huma kollha magħmulin minn natura, ġifieri minn oġġett ta' ħxejjex. Li nistgħu nużaw bħala ħxejjex nużaw, però d-diffikultà tkun dejjem li jinxfurek. La ma tistax tibda qabel. U nużaw ukoll kafè, pizz, tja, oġġetti għandu xi qasam man-natura kollu.